Dan ser ikun ġurnal kif jixraq, jiġifieri ġurnal li għala għajneh u jsot widneh biex ma jara u jisma lil-ħadd, jifhem minn għandu id-den u jiftaħhom biex jara u jisma kollox. Din kienet l-ewwel sentenza miktuba mill-pinna ta' Manuel de Meg fl-ewwel ħarġ tal-ġurnal li ippubblika il-bandiera tal-Maltin ġurnal meħtieġ. Ġurnal maħruġ fit-8 ta' Jannar tal-1898 biex id-dat tal-lum timmarka il-120 anniversarju ta' din il-publikazzjoni li bdiet il-ħajja pubblika ta' Manuel de Meg 5 xhur wara ħareġ mill-ħabs. Ġurnal li fi kliem wieħed mill-esperti ewlenin dwar il-ħajja u ssib ta' de Meg, Patri Mark Montebello, kien jispikka minn oħrajn. Manuel de Meg il-gazzetta tiegħu tispikka fuq l-oħrajn anki fuq ta' partiti politiċi ewlenin f'Malta għaliex fiha hemm ideal kbir għal Malta, maħdum tajjeb, ideal anki għal bniedem, għal kull bniedem u li baqa għadu rilevanti sal-lum. B'Dimek twilet f'Kerreja fit-Triq San Ġwan il-Belt Valletta nar il-Milit tal-1860. Din il-Kerreja hemm il-ħsieb li ssir ċentru ta' tarif dwar is-sibijiet ta' Manuel de Meg. Għana nixtiequ li din id-dar kif qed jiġi maħsub u pjanat tkun ċentru li tkompli il-messaġġ u l-ideali li Manuel de Meg xeret bil-bandiera tal-Maltin u permezz tal-laqat li kien jagħmel lin-nies. Ġifieri ċentru ta' edukazzjoni politika jekk trid. Kerreja li fiha kienet tgħix familja fqira b'dak iż-żmien Malta kienet kolonja Brittanika u l-ekonomija kienet sejra ħażin bil-familji Maltin għexu f'faqar li ma bħalu. Bil-miżera li kien jgħix fiha wassitu jfittex il-kriminalità, fil-fatt daħal 10 darbit il-ħabs bl-ewwel darba kienet fleta żgħira ta' 13-il sena. Fiċ-ċella tal-ħabs huwa tgħallem jikteb u jaqra fil-waqt li tgħallem fuq diversi oqsma il-politika, l-ekonomija u l-lingwa. Biex meta ħareġ mill-ħabs de Meg beda il-ħajja pubblika tiegħu mhux biss bil-ħarġ ta' gazzetta kull ġimgħa, iżda anke bil-pubblikazzjoni ta' diversi kotba edukattivi. B'de Meg kellu qan wieħed il-kitba tiegħu twassal għar-riforma totali fis-soċjetà Maltija, soċjetà li tqum kontra l-oppressjoni u Maltin li jirrispettaw lilhom infushom. Bil-kitbiet tiegħu rridu jkunu ta' ħatra għal min jaħqar u tarka għal min ikun maħqur. Bil-kitbiet ta' de Meg waslu għat wissija mill-isqof tant li ġie skomunikat mill-Knisja fil-waqt li spiċċa mħanġar fħall-qormi war il-qassisin xewxu lin-nies biex iħaġruh. Dimet miet fl-Iksandra l-Eġittu wara 6 snin u nofs eżiljat minn pajizu, war l-awtoritajiet Ingliżi kienu qed jissuspettaw li kien spjun tal-Ġermanja waqt il-gwerra l-kbira. Bl-aħħar pubblikazzjoni tal-bandiera tal-Maltin ħarġet fis-sena 1914. B'de Meg se jibqa' nfakkar għall-ideali tiegħu. Il-messaġġ ta' Manuel de Meg għalkemm kien rilevanti għal żmienu ura ħafna l-bot minn żmienu ura sa' żminna u iktar biex ebda bniedem ma jkun hemm jassar imma kull bniedem, kull persuna ikun ħieles.